L-għaqda nisa Laburisti ngħaqdet fl-appell tas-sezzjoni nisa tal-Partit Soċjalista Ewropew sabiex is-sena 2016 tkun is-sena Ewropea iddedikata għal ġlieda kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Nisa Laburisti se tipparteċipa wkoll fil-kampanja kontra l-vjolenza domestika li se ssir mis-sezzjoni nisa tal-Partit Soċjalista Ewropew. Il-President ta' Nisa Laburisti Clodetta Bella Baldacchino irrimarkat kif is-sena li għaddiet f'pajjiżna seħħew aktar minn 1500 każ ta' vjolenza domestika fuq in-nisa. Fl-Ewropa huwa stmat li hemm 62 miljun mara illi esperjenzat vjolenza fiżika u sessuali sa mill-età ta' 15-il sena, xi ħaġa illi hija inaċċettabbli. Il-Jum Dinji kontra l-vjolenza domestika se jkun infakkar nhar it-Tlieta u f'dan l-isfond ta' Bella Baldacchino saħqet li l-Kummissjoni Ewropea għandha